Fl-2024 il-ħaddiema Maltin se jkunu qed igawdu minn 6 ijiem addizzjonali ta' leave. Dan hekk kif 6 festi pubbliċi u nazzjonali se jkunu qed jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa u bekk se jkun hemm kumpens bżieda korrispondenti mal-leave ta' kull ħaddiem. Dan il-leave addizzjonali huwa frott riforma minn Gvern Laburista lura fl-2021 bħala parti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista fl-2017. Hekk kif kien ġie mwiegħed li l-ħaddiema f'pajjiżna jingħataw lura l-festi li kienu insterqulhom. Fil-fatt tal-numru twil ta' snin f'pajjiżna din il-miżura kienet fliġi u kienet tassigura dan id-dritt soċjali għal ħaddiema f'pajjiżna. Madankollu anke il-Gazzetta Malta Today fil-ħarġa tagħha tal-Ħadd fakret kif Gvern Nazzjonalista fl-2005 neħħa din il-liġi bl-iskuża dak iż-żmien kienet biex tiżdied il-produttività. Dan madankollu għaskapitu tal-ħaddiema li jekk festa kienet taqa' fit-tmiem il-ġimgħa din effettivament kienet tfisser li jkollhom festa inqas xi jgawdu barra l-post tax-xogħol. Kellu jkun Gvern Laburista li fl-2021 jerġa' jimplementa din il-miżura favur il-ħaddiema biex bekk tkompli titwettaq ġustizzja sħiħa magħhom għal festi misruqin minn Gvern Nazzjonalista. Dan apparti li qabel l-2021 l-istess gvern beda jrott lura dawn il-festi li għaw fit-tmiem il-ġimgħa li l-ħaddiema b'mod gradwali sakemm finalment il-ftehim ġie siġillat. Fl-2024 il-festi ta' San Pawl fl-10 ta' Frar, jum l-Imnarja fid-29 ta' Ġunju, jum l-Indipendenza fil-21 ta' Settembru, il-koll se jaħbtu s-sibt fil-waqt li jum il-Ħelsien se jaħbad f'Ħatt il-Għid. Minnaħa l-oħra, jum il-Vittorja fit-8 ta' Settembru u jum il-Kunċizzjoni fit-8 ta' Diċembru se jinsertaw il-Ħadd.